Brillanti Dance Kun narta ġima fit 8 dejem dejjem fuq għan Imis Adrian Delija U għabdan il-klim bitri gbar li għot fil Leoni Ganado esponent tal-Blue Heroes u l-forza tal-establishment li t-kontrolla l-kap nazjonalista, għadda messaċ fuq Facebook biex ma jkompliċi għalli fazzjoni ta' Idrindelija t-skorja punti fil-Partit Nazjonalista. Wara s-sentenza fil-qorti għanado kiteb li għal darba l-ex-kap nazjonalista kellu jkollu d li għati kreditu l-defni karwana Galizja u jifakkar li dalija kien għalli la bieċa blogger. L-esponenti tal-fazzjoni ta' Simon Buzuttil marufa u kol pala l-old guard li jikkontrollaw l-kap Bernard Grek reġaw amu. Fil-fat anke l-ex-chief of staff ta' Austin Gat Manuel Dalija kiteb li għidren Dalija u jittama bis li bdak li għam lista jieġi riabilitat fil parti nazjonalista U ddim il-fat li l-fazzjoni ta' Idrin Dalija reġed dittolli rasa u taqbad fit momentum fil-Partit Nazjonalista, il-forza tal-establishment matriċi mqarta ti għacċan l-fuq minn weċ l-ilma, u għaleket għed t tal-posta f'partit fejn il-firda, baqet ir il regola tal-ġurnata.